Tresqu il-qorti 3 mill-25 persuna arrestati waqt tfittxijiet li saru waqt attività ta' divertiment fil-limiti tar-Rabat u ma kienu akkużati b'possess u traffikar ta' droga ecstasy li jagħmlu dan f'anqas minn 100 metru minn post fejn jiltaqgħu iż-żgħażagħ. Dusan Stanjonovic, Serb ta' 37 sena li jgħix San Pawl il-Baħar, għalli mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih bl-avukat tal-għajnuna legali grazzi għall-atanti talbet għal ħelsien mill-arrest. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Jana Mikallef Stafraġ laqet it-talba fuq depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 15,000 euro u numru ta' kundizzjonijiet oħra. It-tnejn l-oħra Russu ta' 21 sena li jgħix il-Pjeta u Malti ta' 28 sena li jgħix ħal-Qormi baqgħu miżmuma arrestati. L-avukat Janika Buġeja għal Slava Baldacchino u l-avukat tal-għajnuna legali grazzi għall-atanti għal Wayne Side qalu li l-klijenti tagħhom mhumiex ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom iżda m'għamlux talba għal ħelsien mill-arrest f'dan l-istadju. Il-prosekuzzjoni informat lill-qorti li l-bqija tal-persuni arrestati waqt attività ta' divertiment fil-limiti tar-Rabat se jitresqu il-qorti fil-jiem li ġejjin. George Xikluna ta' 66 sena minn San Pawl il-Baħar ammetta li lejlet Santa Marija eddet u uża vjolenza morali u psikoloġika fuq raġel ieħor. Mill-qorti ħareġ li Xikluna eddet lill-vittma li kien se jibet lil xi ħadd biex jisparalu f'saqajh. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Jana Mikallef Stafraġ ikkundannat lil Xikluna għal 9 xhur ħabs sospiżi għal sentej u ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma u l-familja tiegħu.